Is-sena 2024 li ntemmet ftit tal-jiem ilu kienet waħda li fakret avveniment importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Dan hekk kif fil-31 ta' Marzu ġiet ċelebrat il-45 sena minn jum il-ħelsien. Dan il-jum is-sena l-oħra nserta ġiet ċelebrat fl-istess jum mal-Għid il-Kbir. Dakinhar filgħodu l-awtoritajiet tal-pajjiż poġġew il-fjuri fuq il-monument tal-Ħelsien fil-Birgu. Hawnhekk ġie nfakkar meta l-Imperu Ingliż żar mal-bażijiet tiegħu darba l dejjem minn Malta wara kważi 180 sena fil-31 ta' Marzu tal-1979 f'dik li kienet l-akbar festa tniżlet il-bandiera Brittanika u ttellet il-bandiera bajda u ħamra dik Maltija. Imbagħad fl-ewwel ta' Mejju tfakkar l-20 anniversarju mindu Malta saret stat membru tal-Unjoni Ewropea. Fil-21 ta' Settembru ġie nfakkar is-60 sena mindu Malta saret indipendenti. F'dan il-jum saret qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan u wara l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż poġġew il-fjuri quddiem il-Monument tal-Indipendenza fil-Furjana. F'dan il-jum jitfakkar kif fl-1964 Malta kisbet l-indipendenza wara negozjati mal-Gvern Ingliż fil-bidu tas-sittinijiet. U fi 13 ta' Diċembru Malta fakret il-50 sena mill-kisba storika tar-Repubblika. Filgħodu saret qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan u wara l-parata mill-Forzi Armati ta' Malta fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta. Wara saret iċ-ċerimonja annwali ta' ġieħ ir-Repubblika, l-ewwel waħda tal-President Miriam Spiteri de Bono. Filgħaxija mbagħad sar l-ispettaklu l-Istorja Ent fejn ġiet infakra l-istorja ta' pajjiżna f'din is-sena tant importanti għal pajjiżna. Għal dan il-għan ġiet imnedija kanzunetta bl-isem ta' Aħna Malta.